Sigħat qabel il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, f'Ħallqormi sibna tħejjijiet minn mijiet ta' volontira li joħorġu mat-toroq ta' din il-lokalità sabiex jirrappreżentaw karattri bibliċi ta' 2000 sena ilu. One News tkellem ma' George Falzon li ilu jieħu sehem fil-purċissjoni minn tfulitu. Aħħar 15-il sena nilbes l-istess libsa ta' ċenturjun. Xi ħaġa li aħna ħriema qiegħda fina. Naħdmu għad il-ġurnata, ngħixu kważi għad il-ġurnata. Alright, hemm San George u nħobbuh ukoll ġifieri ma naħsibek tgħidilna biex nażlu l-ġimgħa kbira sabiħ. Bħal Falzon hemm ukoll Juan Falzon li ilu jieħu sehem fil-purċissjoni minn meta kellu 6 snin u din is-sena refa l-istatwa tal-Ord. Nagħmel kull sena dika ngħidu aħna injection, ilbis l-ewwel darba ta' 6 snin, u mbagħad ma tgħidix sena li ma telbesu. Entużjażmu sakemm toħroġ. Friefet. Imma mbagħad sakemm tibda jerġa' mbagħad daqshekk. Mbagħad ma tkunx tixtieq tidħol. One News iltaqgħu wkoll Madrinu Galja li qed jipparteċipa fil-purċissjoni qatt minn darba. Aħħar jisek tieħu dak is-sodisfazzjoni li jerfajt u fl-istess hija l-kultura ta' Ħallqormi aħna kif narfgħu hekk huwa gost ukoll. Din is-sena il-qriema jinsabu entużjasti hekk kif ħamis ix-xirka tħabbar li s-sena d-dieħla se jkun statwa oħra ma' 12 setta vari li tirrappreżenta xena oħra mill-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Tatwa ġdida tirrappreżenta l-Ġesu din is-Sinedriju, ħajkun fiha l-Anna u l-Kajfa. Għanna Kajfa huwa qassis il-kbir dik is-sena u allura huwa dak il-kbir li fl-aħħar mill-aħħar jaqta' l-kundanna kontra Ġesu min-naħa tal-Lut. Din statwa li se tinħadem bil-karta pesta se tinħadem minn Aaron Camilleri Kawki u mistennija tkun lesta għal-ġimgħa l-kbira tas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.